Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u Martu Enmeri żaru l-qabar ta' Kerin Grech ftit jiem wara li tfakkar it-43 anniversarju mill-qtil politiku tagħha. Fuq Facebook, Bernard Grech tenna li pajjiżna għandu jibqa' jeżiġi li jsir dak kollu possibbli ħalli jiġu solvuti d-delitti politiċi li seħħew f'dawn is-snin. Spjega li ju l-mara għamlu żjara fuq l-qabar ta' kuġintu biex isellmu l-memorja tagħha fiżikament fl-ewwel jum possibbli wara l-kwarantina mandatorja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li pajjiż f'saħħtu ma jistax ikollu poplu mifrud il-ħin kollu u fuq kollox, kif ukoll li jgħix żewġ realtajiet jew veritajiet, dik blu u dik ħamra. Tenna li jrid jara bażi komuni b'qafas wieħed tar-realtà u tal-verità li ngħixu kuljum bħala poplu ħalli jissawru viżjoni u programmi li wasluna fid-destinazzjoni li misna nażlu għal uliedna, iż-żgħażagħ u l-ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna.